Il-ħadd filgħodu il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia ħareġ jattakka lill-membri tal-Forzi Armati ta' Malta u kompla jiddefendi lil kellim tiegħu għall-Ġustizzja Jason Azzopardi. D'Elia reġa' ħareġ u għal Jason Azzopardi li fdaħ kwerela kontra l-Prim Ministru, il-Brigadier Jeffrey Curmi u 11 membru tal-ekwipaġġ tal-Patrol Boat P-52 tal-Armata. Il-kwerela tal-Oppożizzjoni takkuża lill-Prim Ministru u lis-soldati biqtil volontarju ta' immigranti b'pena li ġġor magħha omor il-ħabs. Fuq l-istazzjon tiegħu il-ħadd filgħodu D'Elia reġa' rrepeta l-akkuża kontra l-Armata. Sux il-brigadier fuq net. Il-brigadier fuq net jew inkellawx soldat wieħed jew tnejn jew 100 illi għamlu ħażin. Għala ma tivvestigahomx. D'Elia kompla jiddefendi lil Jason Azzopardi li qal li għandu dritt juża mezzi legali sabiex jitfa' s-soldati l-ħabs. Il-birat lura għax is-soċjetà ċivili għamlet azzjoni? Le, is-soċjetà ċivili għas soċjetà ċivili għandha dritt tagħmel. Adrian D'Elia ħareġ jiddefendi lil Azzopardi għall-ewwel darba s-sibt filgħaxija. L-avukat Azzopardi aġixxa biss bħala avukat fil-qadi tad-doveri professjonali tiegħu. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni attakka wkoll lill-Prim Ministru. Il-Prim Ministru il-bieraħ prova jilgħab bis-sentimenti tan-nies. Intant m'għaddix wisq ħin mid-difiża ta' D'Elia għad-deputat tiegħu. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook Jason Azzopardi ħareġ jirringrazzja lil Adrian D'Elia tal-li ddefendih. Jason Azzopardi ringrazzja lil D'Elia li appoġġjah wara li fetaħ kwerela kontra l-Prim Ministru, il-Brigadier tal-Forzi Armati ta' Malta u 11 il-membru tal-Armata. U rringrazzja wkoll il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Min-naħa tiegħu il-Partit Laburista qal li għal darb'oħra l-ħadd filgħodu l-kap tal-Oppożizzjoni mhux biss iddefenda lil Jason Azzopardi li huwa ċar li qed iżomm il-kap tiegħu ostaġġ iżda bil-persistenza li ma jikkundannax dan l-aġil li jrid jitfa' l-ħabs lill-membri tal-Armata li salvaw tant nies u l-Prim Ministru li qed jiddeċidi favur l-interessi ta' Malta u l-Maltin qed jagħmel tiegħu wkoll din il-logħba politika maħmuġa. Ironikament din il-kundanna lill membri tal-Forzi Armati ta' Malta ġiet f'ġurnata fejn mezzi tax-xandir irrapportaw kif il-Forzi Armati li D'Elia u Azzopardi jridu jitfgħu il-ħabs salvaw aktar minn 13,000 ruħ minn fuq il-baħar mill-2013 l-hawn. Qal il-Partit Laburista din il-kwistjoni mhux se tifret l-Oppożizzjoni għax l-Oppożizzjoni ilha mifruda jekk xejn din il-kwistjoni kkonfermat kemm il-kap tal-Oppożizzjoni m'għandu l-ebda idea u jitkellem biss skont dak li jgħidulu d-deputati li jġebdu li żjed il-ġlek tiegħu, żied jgħid il-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.